Il-Pulizija issospendiet 25 pulizija ta' traffiku waqt li 7 oħra irżenjaw mill-korp brabta mal-allegat abbuż mill-extra duty li tingħata lil terzi biħlas waqt li l-pulizija jkunu bil-frank. Fi stqarrija, il-Pulizija qalet li fl-aħħar sigħat telgħu għal 41 ruħ il-persuni arrestati b'31 minnhom jingħataw il-police bail. Brabta ma' dan il-każ, il-Ministru Michael Farrugia li kien responsabbli politikament mill-Korp tal-Pulizija iddikjara li huwa ħa azzjoni mill-ewwel sekonda li ġie marraf bil-każ minn whistleblower. Meta irċivejna l-ewwel indikazzjoni ta' x'kien qiegħed jiġri u jiena fil-fatt kont irċivejt ittra, jiena kont informajt mill-ewwel lill-Permanent Secretary u wkoll informajt lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jibdew il-proċeduri ta' investigazzjonijiet fuq l-akkużi illi kien hemm. Sostna li kull akkuża li kien hemm dejjem ħada bis-serjetà għalli ħafna mis-sara kienet ġusta minħabba x-xogħol li kienet qiegħda tintalab tagħmel il-pulizija fit-toroq. Fil-fatt semma li dan wassal għal tnaqqis fir-rata tal-kriminalità. Semma li minn sena għal sena kienet issir evalwazzjoni tas-sara. Jekk kien hemm xi persuni li kienu qegħdin jagħtu overtime illi kien qiegħed jingħata u ma kienx qiegħed jinħadem u wasta għal min kien qiegħed jifferma u jawtorizza dak l-overtime illi kien qiegħed isir illi jrid jerfa' r-responsabilità. Semma li parti mill-investigazzjoni kellha lan li tistabbilixxi il-fatti kollha. L-ewwel, min kien qiegħed jabbuża, 2 min kien qiegħed jawtorizza, 3 min kien jaf x'kien qiegħed jiġri u ma ħax il-passi mill-ewwel biex iwaqqaf. Dak huwa parti mill-investigazzjoni illi kienet għaddejja bejn Diċembru u ftit jimilu sakemm bdew jintbagħtu għalihom il-membri illi kienu indikati li kienu qegħdin jabbużaw. Qal li r-responsabbiltà politika tintrefa' meta tkun taf x'inhu għaddej u ma tieħux passi mhux meta tittieħed azzjoni immedjata. Li kieku ma sar xejn meta wieħed ħarġet l-informazzjoni, kont nerfaħħa jien kieku. Jiena li ħadd azzjoni mill-mument l-ewwel sekonda kif irċevejt littra li r-responsabilità jerfaħħa min kien qiegħed jikser il-liġi, min awtorizza biex tinkiser il-liġi. Il-Ministru Farrugia tenna li din l-investigazzjoni hija turija ċara ta' kemm l-istituzzjonijiet f'pajjiżna jaħdmu. Għandna l-istituzzjonijiet li xorta qed jagħtu riżultati fej mod apertament pulizija qed jinvestigaw pulizija fuq allegatament abbużi illi kienu qegħdin isiru. U dak turi li l-istituzzjonijiet lokali minkejja diversi swaba li jiġu indirizzati lehom l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jaħdmu. Dr. Farrugia fakkar kif għal 13 sena sħaħ il-pulizija qatt ma kienu tħallsu għal sara li jagħmlu. Fakkar li kellu jkun gvern laburista li fl-aħħar 4 snin ħallas ma' 8 miljun euro f'kumpens għal din l-inġustizzja. Il-pulizija għal snin twal taħt amministrazzjoni nazzjonalista kienu jagħmlu overtime u qatt ma tħallsu għal 13 sena sħaħ u dan il-gvern ta' kumpens għal dak l-overtime li taħt gvernijiet nazzjonalisti il-pulizija ma tħallsux. U fuq Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.